It-toroq tal-Ħamrun u Santa Venera libsu l-libsa tal-Karnival wara li s-sibt l-attivitajiet ħassru minħabba t-temp. Kmieni il-ħadd il-parata s-suktat minn triq il-kbira San Giuseppe f'Santa Venera u ntemmet fl-istess triq fil-Ħamrun. Dal-għodu kien imiss il-parata tal-banet b'5 banet differenti u l-karrijiet rispettivi tagħhom. U mill-84. U minn dejjem tagħmel avvenimenti tal-Karnivali jew dil-ewwel darba? Lek, minn binnu bda jsir il-Karnival fil-Ħamrun dejjem. Ovvjament tara il-Ħamruniż u l-poplu mal-Maltin maqudin xi ħaġa okkażjoni li mhux daqshekk ikunu waħda mill-ftit okkażjoni li jkunu maqudin u tara tfal ukoll u l-ferħ u xi ħaġa li taqqat il-kulħadd flimkien. Xi ħaġa sabiħa u nies ferħanin l-entużjażmu u jibdejt mill-banet, allura ma ninsiex minn fejn bdejt u nkompli niġġorni għall-banet u nħu pjaċir. Tkellimna wkoll ma' Sur Mast tal-banda li qal li l-preparamenti ilhom għaddejjin minn Novembru u spjegalna kif jintażlu l-kanzunetti għall-arranġament mużikali li tkun seddoq il-banda. Dawk il-marċi li tisimgħu intom kienu kollha mat-tema tal-karrijiet, ġifieri mhux tgħid biss bħal banet oħrajn li jkollhom arranġamenti ta' medleys għal diski ta' dan iż-żmien, imma kollha jkunu abbinati ma' karru. U bl-innu tal-Karnival kif tistgħu tisimgħu il-briju ma jaqaf qatt. Sfin kantu anke saħansitra bżieżaq tas-sapun tfal żgħażagħ u adulti għal briju sħiħ hawnhekk fit-toroq tal-Ħamrun. Fl-istess jum il-Karnival ġie ċċelebrat ukoll fl-Arb u n-Nadur f'Għawdex.